L-inizjattivi tal-Gvern u s-settur privat biex strada stretta tingħata ħajja ġdida qed ikomplu jitwaħħdu flimkien. F'dan tmiem il-ġimgħa numru ta' stabilimenti fi triq imsemmija se jorganizzaw Stretta Festival. Crisander Agius f'isem l-istabilimenti kummerċjali ta' Strada Stretta spjega kif l-iskop ta' dan il-festival huwa li bis-sem tat-talent lokali Strada Stretta tkompli tkun lok ta' divertiment. Din id-darba triq se tmur lura għas-snin 50. Se jkollna music li mtella apposta wkoll illi pratikament se juru l-cabaret shows kif kienu jsiru dak iż-żmien. Se jkollna wkoll xi rexti żgħar tul it-triq tridu tfittxuhom daw se jkunu naqra moħbijin. Għandna ċinema żgħir ukoll li ħajuri clips partikolari ta' żmien il-ħamsinijat, ovvjament mhux minn Malta ġak iż-żmien ma kenniex television, imma ħajkun interessanti wkoll. Din iċ-ċinema se tkun qed issir fl-arkati tal-Qrati li għall-ewwel darba l-pubbliku se jkollu aċċess għalihom. Il-Ministru għall-Kultura, Owen Bonnici, spjega kif il-Gvern jemmen ħafna fil-potenzjal ta' din it-triq u kien għalhekk li permezz tal-Fondazzjoni Valletta 2018 inħatar direttur artistiku. Direttur artistiku li x-xogħol tiegħu qiegħed iħalli l-frott. Tem jgħid li l-Gvern jagħti l-appoġġ tiegħu għal inizjattivi bħal din li qed jieħdu l-istabilimenti kummerċjali filwaqt li ħeġġeġ lill-pubbliku biex jattendi. L-istess għamel Crisander Agius li ta' garanzija li Stretta Festival ta' din is-sena huwa kollox differenti minn dak li sar is-sena li għaddiet. Pratikament kollox huwa mibdul ġifi dak li min ħajjiġi ħajjar affarijiet differenti u anke stili differenti.